Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar uffiċjalment ix-Shadow Cabinet il-ġdid tiegħu, tim li jaqgħad fih esperjenza u enerġija ġdida biex il-Partit Nazzjonalista jippreżenta dejjem aktar ruħu bħala gvern alternattiv. F'dan it-tim ġdid, Alex Periċika Laxxone ser ikun Shadow Minister għat-Turiżmu, Bernard Gregg ser iservi bħala Deputy Speaker u Shadow Minister għal-Fondi Ewropej, id-Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur, fil-waqt li Ivan Castillo ser jokkupa l-kariga ta' Whip u Shadow Minister għal mobilta sostenibli. Fil-qasam tal-avjazzjoni inħatar John Baptist Camilleri bħala kelliem, fil-waqt li Janice Abela Ketkuti ser tkun Shadow Minister għal ħarsin tal-annimali u Andrew Aġus ser iservi bħala kelliem għas-servizzi veterinarji. Grazzi għall-attart previ inħatret Shadow Minister għall-ugwaljanza u drittijiet ċivili, fil-waqt li Mirjana Kalleja Testaferrata Denoto ser tkun kelliema għal koeżjoni soċjali. Ivan Bartolo nħatar Shadow Minister għal politika soċjali u l-familja, fil-waqt li Norma Camilleri ser tkun kelliema għal politika dwar il-familja u t-tfal. Graham Bencini ser ikun Shadow Minister għall-isport, fil-waqt li Tony Bezzina ser iservi bħala assistent whip u Shadow Minister għall-agrikoltura, is-sajd u l-provista tal-ikel. Bernice Bonello, Shadow Minister għall-Gvern Lokali u x-xogħlijiet pubbliċi, fil-waqt li Julian Borg ser ikun Shadow Minister għall-infrastruttura u x-xogħol. Annabel Cilja inħatret assistent whip u kelliema x-xogħol, fil-waqt li Rebecca Borg ser tkun Shadow Minister għall-ippjanar. Yves Borg Bonello ser tkun Shadow Minister għaż-żgħażagħ, il-benesseri u l-implementazzjoni tal-programm elettorali, fil-waqt li Ian Vassallo ser ikun kelliem għall-kwalità tal-ħajja. Intant Konrad Borg Manche ser ikun Shadow Minister għall-intern u s-sigurtà. Derin Karabot inħatar Shadow Minister għall-ekonomija, it-teknoloġija u l-proġetti strateġiċi, fil-waqt li Jerome Caruana Cilja ser iservi bħala Shadow Minister għall-edukazzjoni u ċittadinanza. Adrian Delija ser ikun Shadow Minister għall-finanzi, fil-waqt li Beppe Fenekadami ser jokkupa l-kariga ta' Shadow Minister għall-affarijiet barranin u Ewropej. Frank Anthony Tabone, Shadow Minister għall-Għawdex, Graziella Gallia ser tkun Shadow Minister għall-Inklużjoni, Joe Giglio, Shadow Minister għall-Ġustizzja, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni u George Vital Zammit ser ikun kelliem għall-Riċerka u l-Innovazzjoni. Paula Mifsud Bonnici ser tkun Shadow Minister għall-Anzjani, Michael Piccinino Shadow Minister għall-Self-Employed, l-Intrapriżi żgħar u l-Kooperattivi, Mark Anthony Sammut Shadow Minister għall-Enerġija u l-Ambjent, Justin Xkembri Shadow Minister għall-Arti, l-Kultura u l-Wirt Nazzjonali, Marilena Gauci kelliema għall-Industrija tal-Films, Stephen Spiteri Shadow Minister għas-Saħħa, Beppe Gallia inħatar Shadow Minister għal-Volontarjat, Julie Zara Shadow Minister għat-tibdil fil-klima u r-reġenerazzjoni tal-Portir Kbir u Stanley Zammit Shadow Minister għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet. Alex Borg qal li seta' jifforma dan ix-Shadow Cabinet grazzi għal grupp parlamentari b'saħħtu li ma' tim ser ikun ta' servizz lil Maltin u Lawċin billi jippreżenta soluzzjonijiet konkreti biex titjieb il-ħajja tal-poplu kollu.